jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. 42 aġenzija tax-xogħol li jġibu l-ħaddiema barranin biex jaħdmu f'pajjiżna magħrufin ukoll bħala temping agencies diġà applikaw s'issa biex ikollhom liċenzja skont il-liġi. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Endi Ellul meta indirizza la oħra ta' informazzjoni għall-operaturi tal-Aġenziji tax-xogħol f'din l-okkażjoni tnidaw wkoll portal li se jippermetti lit-temping agencies biex jirreġistraw l-operat tagħhom u japplikaw għal-liċenzja b'mod online. B'dan il-proċess ir-reġistrazzjoni se tkun aktar effiċjenti u konvenjenti. Dan il-portal se jgħin lid-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjiegi iddajer fl-amministrazzjoni tal-liġijiet li tħabbru ftit ta' xhur ilu u issa daħlu fis-seħħ. Dr. Ellul ittratta l-importanza ta' din il-liġi fejn minn Ġunju li ġej se jidħol fis-seħħ l-infurzar. Ovvjament dan ħajtina aktar viżibilità bħala gvern fuq is-settur, allura ħankunu nafu min huma l-operaturi u l-ħaddiema tagħhom f'liema settur qegħdin biex l-aħħar mill-aħħar nassiguraw illi f'pajjiżna jiġu ħaddiema barranin fejn vera hemm bżonnhom f'dan is-suq tax-xogħol Malti hekk b'saħħtu u kif ukoll jiġu ġewwa pajjiżna bil-ħiliet neċessarji li hemm bżonn. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali appella lil dawk l-aġenziji li għadhom ma applikawx biex japplikaw online permezz tal-portal il-ġdid ħalli jkunu konformi biex ikunu jistgħu joperaw kif jixraq. Direttur ta' Aġenzija tax-xogħol faħret il-liġi l-ġdida u l-introduzzjoni ta' dan il-portal il-ġdid. Din il-liġi diġà kien hemm kambjament, dak li jkun irid jgħaddi minn ċertu fażijiet biex jiġi Malta, issa ħajkun hemm anke l-skills card bil-mod ta' anke kif issa ġiet implementata l-e-form sa tiffaċilika l-proċess ta' kif wieħed jista' japplika għax issa ovvjament issa tagħmilha online. U nemmen li b'din il-fażi Malta tiġi iktar regolizzata.